Il-Partit Nazzjonalista ħabbar li Alex Perici Kalaxxoni, l-unika persuna li wrid interess biex tkun viċi-kap ta' Bernard Grech, instab mill-Kummissjoni kandidati l-istess partit li huwa idoneu biex jikkontesta għal din il-kariga. Fistqarrija li ħarġet it-tlieta filgħaxija, il-Partit Nazzjonalista qal li waqt laqgħa tal-Kumitat Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista, il-Kumitat ħanota tar-rapport tad-diligenza dovuta li sar fuq Perici Kalaxxoni. Intqal kif mit-tlieta stess infetaħ il-perjodu sabiex l-unika kandidat f'din it-tellieqa jitfa' in-nomina għall-elezzjoni ta' viċi-kap nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qal li wara li tintefa' in-nomina ta' Perici Kalaxxoni jingħalaq il-proċess wara jiġi determinat meta se ssir l-elezzjoni għal konferma tal-viċi-kap. Fl-istqarrija li bagħat il-Partit Nazzjonalista ma ppubblikax ir-rapport tad-diligenza dovuta li sar fuq Alex Perici Kalaxxoni. Kalaxxoni li huwa meqjus qrib ħafna tal-fazzjoni tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista tefa' ismu propju fil-jum meta kienet se tagħlaq l-espressjoni tal-interess għal din il-kariga. F'dan il-perjodu ta' madwar ġimgħa ħadd mill-grupp parlamentari ta' Bernard Grech ma wera interess fil-kariga numru 2 fil-Partit Nazzjonalista. Perici Kalaxxoni kien kaxxir fi żmien it-tmexxija ta' Simon Busuttil u anke President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista fi żmien meta Adrian Delija kienet jiġi imminat u eventwalment ġie sfiduċjat mill-Eżekuttiv li kien immexxi mill-istess Perici Kalaxxoni. Fl-2017, Alex Perici Kalaxxoni, wieħed mill-magħżula tal-establishment, kien ipprova jieħu tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Huwa ħareġ għal diversi elezzjonijiet fosthom l-aħħar elezzjoni ġenerali f'Marzu li għadda, iżda qatt ma ġie elett. Sorsi mill-istamperija li tkellmu ma' News wara li tefa' ismu Perici Kalaxxoni fakru li sena ilu Alex Perici Kalaxxoni kien imġiel jagħmel il-wisa mill-kariga tiegħu fl-istruttura ta' tmexxija fil-Partit Nazzjonalista biex jidħol demm ġdid u issa spiċċa kellu jkun l-unika kandidat li qed jikkontesta għal kariga numru 2 fil-Partit Nazzjonalista wara li ħadd ieħor mill-partit ma kien interessat. B'hekk bħalma ġara fil-każ ta' Bernard Grech fl-elezzjoni reċenti għal-kap, il-Partit Nazzjonalista se jerġa' jkollu tellieqa oħra b'żimel wieħed. Ta' min jinnota li wara bidla fl-istatut tal-Partit Nazzjonalista, il-partit se jkollu viċi-kap wieħed minflok 2.